Id-deċiżjoni li jkollok tarbija hija waħda mill-aktar importanti li se tieħu f'ħajtek. It-twelid ta' tarbija jkollu impatt fuq prattikament kull qasam ta' ħajtek. M'hemmx dubju li t-tarbija se jkollha impatt fuq il-finanzi tiegħek ukoll. Fit-tejjija għat-tarbija tiegħek hemm ammont sostanzjali ta' affarijiet li trid tqiegħed flimkien. Ħafna minnhom ser jiswew il-flus. Dawn jinkludu li torganizza basket għal ħlas. Dawn jistgħu jinkludu il-formi ta' reġistrazzjoni tiegħek għall-isptar u l-karta tas-saħħa, pappoċċi u kalzetti li jisaħħnu, flok kbir għal waqt il-ħlas, riċipettu sportiv għal banju jew shower, oġġetti tal-kumdità personali, mużika, krema għal kura tal-ġilda, krema għal xuftejn, l-imħadda tiegħek stess u l-birth ball. Lista ta' nies li tista' ċemplilhom, mobile u l-kamra tar-ritratti u tal-video, it-tnejn iċċarġjati. Provvisti ta' wara t-twelid fosthom ħriqi u ħwejjeġ għat-tarbija, ħwejjeġ komdi biex toqgħod id-dar, maxi pads u riċipettu biex tredda. Għajnuna addizzjonali li forsi jkollok bżonn fl-ewwel jiem meta tmorru lura d-dar. Ix-xiri tal-affarijiet essenzjali għat-tarbija tat-twelid fosthom ħwejjeġ, kutri, xi tamira l-ikel, neċessitajiet oħra bħal sodda għat-trabi, pushchair, car seat, dawl għal matul il-lejl, il-quħ għax-xemx fil-karozza, playpen, etc. Uħud minn dawn l-affarijiet jeħtieġ li toħodhom miegħek meta tmur l-isptar, oħrajn tużhom mill-ewwel meta tirritorna d-dar bit-tarbija. Oħrajn mhux neċessarjament tiġi bżonnhom mill-ewwel, u għalhekk għandhom jiġu posposti għal meta jkollok bżonnhom jew tkun taf li se tużhom. Toqgħodx lura milli taċċetta affarijiet essenzjali għat-trabi minn tal-familja jew il-ħbieb. Jekk tissellef mingħand tal-familja jew il-ħbieb tiffranka ħafna flus. Madankollu b'mod edukat tista' ma taċċettax xi sodda antika, siġġu qoli, car seat, etc. li ma jilqux l-istandards tas-sigurtà. Usa l-ġemma planner għat-tarbija tiegħi biex jgħinek tippjana u tibbaża l-baġit tat-twelid tat-tarbija tiegħek. Waħda mid-deċiżjonijiet li ser ikun hemm bżonn tittieħed qabel jitwieled it-tarbija hija dwar min se jieħu ħsieb it-tfal. Jiġifieri min se joqgħod id-dar biex irabbi t-tarbija sakemm tilħaq dik l-età li tħossukom komdi biżżejjed biex min kienet jieħu ħsieb għad-dar ikun jista' jirritorna għax-xogħol. Meta tiddeċidu min se jieħu ħsieb it-tarbija, tridu żommu f'moħħkom fatturi bħal dawn. Min minnkom għandu l-aħjar opportunitajiet ta' karriera. Min minnkom għandu l-ogħla dħul, għaliex id-dħul tagħkom jista' jonqos għal ċertu perjodu ta' żmien. Jekk int impjegata se tirċievi il-leave tal-maternità sħiħ, kif ukoll il-benefiċċju tal-leave tal-maternità. It-tnejn huma prorata jekk taħdem part-time. U jekk inti mara self-employed, inti kwalifika għal 4 ġimgħat ta' benefiċċji tal-leave tal-maternità, miżjudin mal-ewwel 14 ġimgħa ta' intitolament għal benefiċċju tal-maternità. Jekk intom it-tnejn impjegati, dan ifisser li la darba l-intitolament għal benefiċċju tal-maternità jiġi eżawrit, bħala familja jeħtieġ li tirranġaw biex tgħixu b'salarju wieħed, fil-waqt li tridu tqisu li l-familja kibret membru ieħor. U għalhekk intom qed tagħmlu aktar spejjeż biex tixtru l-affarijiet essenzjali għall bżonnijiet tat-tarbija. Id-deċiżjoni tiegħek tista' tiġi determinata fuq min minnkom għandu aċċess għal miżuri li jifavorixxu l-familja. Il-Gvern huwa impenjat li jipprovdi miżuri li jaffavorixxu l-familja fir-rol tiegħu bħala mgħallem mudell tas-soċjetà. Miżuri li jaffavorixxu l-familja jistgħu jinkludu teleworking, żjad tax-xogħol imnaqsa u leave tal-ġenituri. Xi wħud minn dawn id-drittijiet ġew stabbiliti fil-ftehim kollettiv. It-teleworking mhux dritt, iżda jiddependi fuq il-pożizzjoni u r-rol li għandek. Jekk int impjegat mis-settur privat, hemm inqas ċans li jkollok aċċess għal miżuri li jaffavorixxu l-familja għax mhux kull min iħaddem jipprovdi miżuri bħal dawn bħala parti mill-pakkett tal-impjieg. Għaldaqstant, huwa importanti li int u l-partner tiegħek tkunu tafu dwar il-miżuri li jaffavorixxi l-familja tiegħek li kemm disponibbli għalik fil-postijiet tax-xogħol rispettivi u liema huma dawk li jaħdmu l-aħjar għalik. Id-deċiżjoni ta' meta min prinċipalment ikun qed jieħu ħsieb it-tfal jidħol lura għax-xogħol dvarja minn familja għal familja.
Xi ġenituri jitlu lura kmieni, oħrajn aktar tard, fosthom meta t-tfal jibdew jattendu skola sekondarja. L-appoġġ għall-familji fir-rigward tas-sapport tat-tfal tjib b'mod sinifikanti u jinkludi is-servizz ta' wara l-iskola, il-Club 316, Childcare b'xejn, etc. Uża il-ġemma planner għat-tarbija tiegħi biex jgħinek tippjana u tibbaża l-budget tiegħek.